Koppji jew ommijiet li jkunu applikaw għall-iskema ta' rifużjoni fuq qotjiet tal-mediċini tal-IVF se jingħataw bejn €500 u €2500 filwaqt li min ikun nefa' iktar wara verifikazzjoni u wkoll se jkun ikkumpensat. F'konferenza tal-aħbarijiet wara tħabbira tal-Prim Ministru nhar il-Ħadd li għadda, it-tabib ewlieni tal-Gvern Walter Busuttil spjega il-proċess ta' kif tista' ssir applikazzjoni għal dawn l-qotjiet. Fija ikunu jistgħu jimmarkawna jekk kellhomx intrauterine insemination, jekk kellhomx embryo transfer u jekk kellhomx stimulated cycle. Il-persuna nominata tkun tista' tgħinhom fl-Art Clinic biex da jagħmluha u fuq il-formola ħajkollna wkoll post fej ikunu jistgħu jagħmlu l-IBAN number tagħhom biex ikunu jistgħu il-flus aħna nkunu nistgħu ngħadduhom lill-individwi mingħajr diffikultà kbira. Tenna wkoll kif se jiġu allokati l-ħlasijiet. Meta kkalkulajna kemm jintnefqu flus, aħna provajna li dawk li jkollhom intrauterine insemination inkunu qed nikkaverjaw il-biċċa l-kbira tal-expenses u ikunu qed intuhom €500. Il-dawk li jagħmlu embryo transfer inkunu qed nagħtuhom €1000 u dawk li jkunu għamlu stimulated cycle inkunu qed intuhom €2500. It-tabib Busuttil tenna li dawk il-koppji li ħallsu għall-mediċini ftit qabel tħabbret din l-iskema se jsir tentattiv ukoll li jiġu mejjuna. Intant id-Deputat Prim Ministru Chris Fern spjega li b'kollox mill-2014 lil hawn għal kull ċiklu tal-IVF li ngħata mingħajr ħlas, Gvern Laburista ħallas bejn €15,000 u €20,000. Kellna suċċess, kellna 252 tarbija, 252 miraklu illi twildu grazzi għall-IVF fil-Isptar Materdei. Xuħut minnhom daw illum tfal tal-iskola, tfal imqarbin u tfal fuq ruhom u bla-ebda dubju waħda mill-isbaħ affarijiet illi jiena kelli privileġġ li nkunu involut fiha kemm ili fil-politika għal dawn is-snin. Il-Ministru Fern ħabbar ukoll li bħalissa hawn 24 omm li qed jistennew 27 tarbija. Dwar ir-rata ta' suċċess id-Deputat Prim Ministru tenna kif din kienet waħda tajba ħafna u tħabbata mal-aqwa pajjiżi li joffru s-servizz tal-IVF. Din ir-rata tlaħħaq 21.5%. Hawn id-Deputat Prim Ministru aċċenna l-wiegħda tal-Gvern li jagħti l-mediċini tal-IVF b'xejn e kif bdiet il-fażi tax-xiri ta' dawn il-mediċini biex dawn uffiċjalment jieħdlu fil-formularju matul is-sajf li ġej. Dwar il-possibilità ta' surrogacy, id-Deputat Prim Ministru tenna li x-xogħol dwarha huwa lest fil-waqt li hemm abbozz ta' liġi kważi finalizzat.